Malta kompli s-saħħa reputazzjoni internazzjonali bħala stat b'qafas regolatorju b'saħħtu u li rispetta drittijiet tal-bniedem. Dan wara li din il-ġimgħa pajjiżna għadda mit-tielet eżami perjodiku universali dwar sitwazzjoni ta' drittijiet tal-bniedem. Malta komplit bil-mewġa ta' progress li kienet irreġistrat sa mill-ewwel ċiklu ta' dan il-proġess ta' nozzjonijiet maquda fl-2009. Pajjiżna waqt l-ewwel ċiklu tal-2009 kien aċċetta biss 37% mis-46 rakomandazzjoni li rċieva. Fit-tieni ċiklu lejn tmiem l-2013 wara bidla fil-gvern, pajjiżna laqa' 54% mill-134 rakomandazzjoni sottomessa. B'konsistenza fl-aħħar ċiklu li għadu kif intemm, pajjiżna laqa' 72% tal-156 rakomandazzjoni li rċieva. Bil-progress sostanzjali fil-qasam ta' drittijiet tal-bniedem f'Malta kien imfaħħar globalment. Fistqarrija tal-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza intqal li dan kollu jirriżulta minn bidla fid-direzzjoni li waslet għal bidla fil-mentalità. Minn gvern magħluq għal wieħed miftuħ, minn stat konservattiv għal wieħed progressiv, minn poplu beżan għal poplu li ħaddan id-diversità, minn Malta taċ-ċensura għal Malta tal-libertà tal-espressjoni. Iżda dan kollu għal punt ta' tluq u mhux tal-wasla. Il-gvern tenna l-impentijaw li jkompli jsaħħaħ id-drittijiet tal-bniedem, primarjament bitwaqqif t-istituzzjoni nazzjonali għad-drittijiet tal-bniedem skont il-prinċipi ta' Pariġi. Barra minn hekk il-gvern impenja ruħu biex jaħdem aktar fil-viċin ma' soċjetà ċivili fil-ġrida kontra r-razziżmu, l-mibeda, l-vjolenza b'bażi tal-ġeneru u traffikar tal-bniedem. Dan kollu waqt li l-gvern se jkompli jaħdem biex jsaħħaħ il-libertà tal-espressjoni u jżid l-effiċjenza tal-qrati, bil-mira li jkompli jtep il-pożizzjoni f'dan l-aktar qasam importanti tal-amministrazzjoni pubblika.